Il-General Workers Union qalet li żieda fil-prezz tal-fuel se tkompli titfa' aktar l-isfel il-livell tal-għajxin tan-nies. Din id-deċiżjoni tikkonferma kemm il-Gvern ma fadallux rispett lejn dawk li diġà huma mobbijin biżżejjed aktar milli jifilħu. Il-Union qalet li żieda fil-prezz tal-fuel mhux biss se taffettwa l-inflazzjoni imma se tkompli tagħmel iktar prekarja il-qagħda tal-industrija, b'mod partikolari n-negozji żgħar l-aktar fis-settur turistiku. Iż-żieda ta' euro 16 ċenteżmu fil-ġimgħa l-għoli tal-ħajja li ngħatat minn Jannar li għadda sfumat fix-xejn jekk ma żieda biss fil-prezz tal-fuel jingħaddu wkoll il-kontribuzzjonijiet tas-sigurtà soċjali u t-taxxa fuq id-dħul. Għaldaqstant il-pagi u l-pensjonijiet komplew jitilfu mis-saħħa tagħhom, temmet tgħid il-General Workers Union. Intant il-Forum Unions Maltin fakkret kif fl-aħħar ta' Ġunju li għadda stħarriġ tal-Unjoni Ewropea konferma li l-prezzijiet tad-dawl u l-ilma li qed jaslu fid-djar Maltin huma fost l-ogħla fl-Unjoni Ewropea. Għal piżijiet fil-qasam tal-enerġija, il-Gvern iddeċieda li jagħti għajnuna lil 34,000 familja li jaqalgħu madwar 680 euro fix-xahar. Il-Forum tgħid li l-Gvern nesa lil familji ta' klassi medja li huma s-sinsla tas-soċjetà kif ukoll lill pensjonanti u r-romol.